Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Alpro Barista, great for coffee, good for you. Ragusa Express. Muscat's Motors. For the love of food, Golden Drop. Solpadeine. OK Home. Bring life to your home. Transform your space with B&M. Aħna lesti l-Valletta Waterfront biex naqbdu triq tagħna għal Marina di Ragusa, għal avventura oħra fil-qalba ta' Sqallija. Illum ħankomplu niskopru Xikli, belt mimlija storja, arkitettura barokka, kultura u dak kollu li tfittex għal esperjenza awtentika Siċiljana. Bit-toroq imżejna bil-bini barokk sinjur Xikli moħbija fl-oljiet teqpa tissorprendik ma' kull rokna. U għalhekk illum qed tistennina esperjenza oħra awtentika Siċiljana sabiex inkomplu niskopru din il-belt mimlija ġmiel. Min Marina di Ragusa f'20 minuta ser nasal f'Xikli, belt moħbija fil-kantuniera tal-Vant ta' Sqallija. Din il-belt faċli niddiskrivija bħala kapsula ta' żmien, mimlija bi żbuħija barokka. Bil-pjazzezz tagħha mdawlin bix-xemx u t-toroq imdawrin tagħha żjara f'din il-belt tħossok qisek qiegħed tagħmel pass lura fi żmien fejn l-istorja u t-tradizzjonijiet għadhom ħajjin. Merħba f'Xikli, waħda mill-bliet favorit tiegħi fi Sqallija, belt li tiftaħar b'sekli sħaħ ta' eġubijiet storiċi u anke eġubijiet arkitettoniċi. Waqt li tippassiġġa fit-toroq ta' din il-belt mill-ewwel tibqa' imsaħħar bil-ġmiel ta' arkitettura barokka li ssib hawnhekk. Xikli huwa post kapulavur ta' arkitettura barokka, bi knejjes grandjużi u faċċati sbieħ li jagħmlu kull rokna ġmiel viżiv. Xikli hija rikonoxxuta bħala sit tal-Wirt Dinji tal-UNESCO. L-awtentiċità tal-belt hija riflessa mhux biss fil-bini iżda wkoll fin-nies tal-lokal. Hawnhekk il-ħajja timxi pass aktar bil-mod, tistiednek biex tieqaf, tieħu nifs u tammira iż-żbuħija tagħha. Bil-karattru awtentiku tagħha u n-nies tal-lokal, Xikli toffri ħarsa lejn il-qalba ta' Sqallija. Kemm bit-teżori arkitettoniċi tagħha jew sempliċiment tgawdi mumenti kwieti fil-pjazza fix-xemx. Din il-belt tħalli impressjoni dejjema, mhux ta' bxejn li Xikli dejjem issir aktar popolari. Mixja fuq dawn l-oljiet bħal meta wieħed imur lura fil-passat, meta toqgħod tammira madwarek u tara dawn l-erien imnaqxa fil-blat li darba kienu jintużaw bħala djar u imħażen ikunu qegħdin joffru saf storiku għal dan il-pajsaġġ. Illum huma parti integrali mill-isbuħija naturali ta' din iż-żona u joffru ħarba paċifika mill-ġenn u mill-ħajja ta' kuljum tal-belt ta' taħt, tal-belt ta' Xikli. Min erien tal-qedem għal-veduti. L-oljiet ta' Xikli joffru aktar minn sempliċi natura, joffru vjaġġ fi żmien. Kemm jekk tinsab hawn għall-istorja jew għat-tranquillità hawn issib xi ħaġa li tolqot lil kulħadd.
Propju hawnhekk ninsab wieħed mill-iktar distretti affaxxinanti u storiċi ta' Xikli, id-distrett ta' Kjafura. Hawnhekk Berien imnaqxa fil-blat għal żmien twil kien żona fejn komunità kienet tgħix. In-nies ta' dak iż-żmien kienu jużaw dawn l-erien bħala djar jew imħażen. Xi wħud minn dawn l-erien imorru lura l-era preistorika. Xhieda ċara ta' kemm l-istorja ta' Xikli hija waħda b'saffi differenti. Id-distrett ta' Kjafura huwa wieħed mis-siti storiċi l-aktar impressjonanti ta' Xikli. Dawn l-erien imnaqxa bl-idejn fuq ġenerazzjonijiet provdew kenn għal familji, l-artiġġana u l-bdiewa sa nofs is-seklu 20. Ġewwa tista' tara xkafef imnaqxa fuq klariżar u niċeċ li ntużaw għall-ħażna, evidenza tal-istil ta' ħajja ta' dawn iż-żminijiet. Mixja f'dan id-distrett tfakkrek fera ta' reżiljenza u sempliċità. Waqfa hawn f'dan l-erien huwa inkredibbli meta timmaġina li hawnhekk kienu jgħixu familji sħaħ, ġenerazzjoni wara l-oħra. Din kienet iktar minn sempliċi kenn, però hawnhekk kien darhom. Il-ħajja f'Kjafura kienet sempliċi iżda jibsa. Bnies jiddependu fuq l-art u s-sens qawwi ta' komunità tagħhom. Għalkemm id-distrett kien abbandunat f'nofs is-seklu 20, l-istorja ta' dawk li jgħixu hawn għadha ħajja fil-ħitan ta' dawn l-erien. Illum Kjafura niddeskriviha bħala xhieda siekta tal-passat ta' Xikli. Għalkemm m'għadix abitata tibqa' parti importanti mill-wirt tal-belt. Post li jfakkarna fir-rabta profonda bejn in-nies u l-art tagħhom. Bi-sforz kontinu ta' restawr, hemm tama li dan id-distrett xi darba ikun aktar aċċessibbli, li jippermetti lill viżitaturi japprezzaw iż-żbuħija u l-istorja rikka ta' dan il-post. Sa dan it-tant jibqa' wieħed mill-aktar teżori intriganti u misterjużi ta' Xikli. Għalija d-distrett ta' Kjafura hija żona li titrasmetti sens ta' reżiljenza, sens ta' komunità u storja. Huwa inkredibbli kif din iż-żona qatt fadal ħafna x'tiskopri u titrasmetti. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. L-ebda esperjenza fi Sqallija ma tkun esperjenza awtentika Siċiljana jekk ma tiqafx għal ġelat artiġjanali. U hawnhekk f'Xikli ġelaterija huwa l-post fejn verament tista' dduq it-tradizzjoni, tradizzjoni maħduma bl-ikbar dedikazzjoni u passjoni. Ġelati tal-pistaċċi jew ċikkulata rikka u anki sorbeż magħmulin bi frott staġjonali. Kull toma tirrakkonta storja. Bl-użu ta' ingredjenti ta' oriġini lokali, din il-ġelaterija tagħmel ġelati Siċiljani awtentiċi, magħrufa għan-nisġa kremuża u t-toma rikka tagħhom. Kemm jekk huwa lews frisk minn avola, lumi mill-imsaġar fil-qrib jew iċ-ċikkulata famuża ta' Modika, kull sasla hija ġieħa t-tomiet inkredibbli ta' Sqallija. F'tant għażliet l-aktar parti diffiċli hija biex tiddeċidi liema waħda tippreferi. Appell għal daw kollha li huma dilettanti tas-serje televiżivi Taljani. Jekk kont issegwi s-serje Il-Kommissarju Montalbano, ħudu nota. Waqt li tkunu qegħdin tesploraw it-toroq pittoreski ta' Xikli tkunu qegħdin timxu fuq is-sett tal-Kommissarju Montalbano. Għax fil-fatt din is-serje ġiet iffilmjata hawnhekk f'din il-belt tant ħelwa. Il-Kummissarju hawnhekk irnexxielu jżid laqxa interessanti għal daw kollha li jagħmlu mawra hawnhekk. Għax apparti milli tkun qiegħed tesplora l-ġmiel ta' arkitettura tkun qiegħed ukoll tiftakar fix-xeni favoriti tiegħek minn din is-serje.
kif tippassiġġa f'dawn it-toroq sbieħ ta' xikli ma tistax ma tinnutax in-numru ta' palazzini li jżejnu dawn it-toroq ta' din il-belt. Dawn ir-residenzi nobbli mibnija fi stil barokk huma xhieda tal-istorja rikka u tal-wirt artistiku ta' din il-belt. Bil-faċċati grandjużi tagħhom, galleriji elaborati u bibien majestużi, kull palazzino jirrakkonta storja ta' ġid, seta' u ħakma arkitettonika. Ejna tuħarsa issa lejn id-dettalji għalfejn dawn il-palazzini huma daqshekk speċjali. Dan li hu tassew affaxxinanti dwar il-palazzini ta' xikli, il-mod ta' kif jitħaltu bla xkiel fil-ħajja ta' kuljum tal-lokal. B'differenza minn bliet akbar fejn residenzi nobbli jinħassu imbeda u grandjużi, hawn f'Xikli huma parti integrali mis-seħer tal-belt. Kemm jekk tkun qiegħed timxi minn Via Francesco Mormorino Penna jew tiskopri kantunieri moħbija, dejjem issib ruħek imdawwar b'dawn it-teżori prezzjużi arkitettoniċi. Imma l-maġija reali isseħħ la darba tirfes u tidħol ġewwa. Meta tidħol fuq ġewwa ta' wieħed minn dawn il-palazzini tiġi letteralment trasportat f'era differenti, era ta' eleganza, nobiltà u arti. U għalkemm dan il-bini huwa bini antiku, storiku, xorta waħda jibqa' konness mal-qalba ta' din il-belt. Bini li huwa minsuġ fl-istorja ta' din il-belt. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Minutu il-bot minn Xikli tasal Sampieri, raħal tas sajjieda żgħir li donnu isu kartolina li ħadet il-ħajja. Sampieri magħruf għal bajja twila bir-ramel debi u l-miet ċari daqs il-kristall. Post perfett biex tgawdi l-atmosfera kostali Siċiljana. Iżda Sampieri għandu ħafna iktar xi joffri, atmosfera rilassanti, ikel bnin frott il-baħar frisk u klima perfetta. Sampieri għandu eru antiki li jmorru lura għal żmien il-Feniċi u Griegi. Matul il-perjodu medjevali, Sampieri kien post imsaħħaħ li serva bħala punt ta' diviża strateġika kontra l-invażuri. Dan il-villaġġ huwa karatterizzat mit-tranquillità. It-trejqiet u l-bini li nsibu f'Sampieri ituk l-impressjoni li qed tippassiġġa f'xi kartolina. Sampieri magħruf għal bajjiet mill-isbaħ, ramel mill-iktar fin, ilma ċar daqs il-kristall. Però fuq kollox post ideali għal dawk li jridu jqattaw ftit ħin jew ftit ġranet viċin in-natura, fi tranquillità assoluta jippassiġġaw viċin il-baħar, imorru ġo xi restorant jiklu tla tajba, jieħdu s-siesta wara nofsinhar u mbagħad eventwalment tgawdi xarba friska għal inżul ix-xemx. Il-promenad quddiem il-bajja toffri atmosfera mill-isbaħ, kafeteriji, ristoranti u ħwienet mal-baħar. Sampieri joffri taħlita ta' seħer storiku, żbuħija naturali u tradizzjonijiet kulturali. Xikli hija belt fejn żbuħija u l-kultura jingħaqdu flimkien f'kull rokna mis-seħer tal-arkitettura barokka għal ġmiel tal-erien tad-distrett ta' Kafura. U ma nistgħux ninsew ukoll it-tranquillità u s-serenità ta' Sampieri. Żgur taqblu miegħi li din hija belt li fiha ħafna x'tiskopri u tkompli tqawwi l-fatt li din l-gżira ta' Sqallija għandha ħafna x'toffrilek. Lura f'Marina de Ragusa u minna ftit ieħor nibdew it-triq tagħna lura lejn Malta. Is-sabiħa tagħna. Sqallija żgur taqblu miegħi li nduru kemm induru qatt ma nixbgħu niskopru u dejjem teqpa tissorprendina.
Aħna ta' Knockabout Sicilia għandna ħafna iktar avventuri lesti għalikom għalhekk ingħaqdu magħna għall-appuntament li jmiss. Però qabel nħallikom infakkarkom li flimkien ma' Ragusa Express qed intukom iċ-ċans biex intom tiġu tgawdu sqallija. Idħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv, sibu r-ritratt tiegħi flimkien ma' Ragusa Express. F'dak il-post Siċiljan li intom tridu tgħidulna li mu, ikkummentaw b'isem dak il-post u meta tikkummentaw xi ħadd minnkom fil-ġimgħa ser jerbaħ iċ-ċans li jiġi sqallija flimkien ma' Ragusa Express. Qed nistennew ir-risposti tagħkom. Saħħa u niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Alpro Barista. Great for coffee, good for you. Ragusa Express. Muscat Motors. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Solpadeine. OK Home. Bring life to your home. Transform your space with B&M.